Fil-vot ta' 2 fil-għaxija dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni fuq Richard Kakija Caruana, id-Deputat Nazzjonalista Jesmond Mulliet tastiena. Fit-tmiem il-vot, Mulliet spjega li jagħmel hekk għaliex fil-kwistjoni ta' sħubija fil-Partnership for Peace ma ntwerrix rispett lejn il-Parlament. L-ixju kellha titla' fil-Parlament qabel ma ġiet deċiża jumej wara l-Parlament. Jiena ili tkellimt fuq ir-rispett tal-Parlament u naħseb kienet timmerita anke li kieku kien qbil niġu hawnhekk u niddiskutuha. Dan huwa rispett lejn il-Parlament. Min-naħa l-oħra kien hemm skiet perfett u skumdità kbira fost il-Ministri u d-Deputati Nazzjonalisti fit-tmiem il-vot. M'għandix kummenti iktar, il-Prim Ministru naħseb kien ċar ħafna. Komment bħalissa. Għadna voti ta' fiduċja u ħaddejnijhom. Ministru, il-kapitlu kif qal il-Prim Ministru huwa magħluq jew issa huwa miftuħ il-kapitlu tal-instabilità? Il-Prim Ministru x'għandu jkun li għandu jagħmel il-Prim Ministru issa? Kellem ċar biżżejjed il-Prim Ministru diġà. Charlon, il-grupp parlamentari għaddew? M'għandix kumment. Il-problemi tal-grupp parlamentari? Kummenti x'inti, m'għandix. Il-problemi tal-grupp parlamentari? Il-problemi tal-grupp parlamentari għaddew? Għatem l-istess problemi? Il-problemi tal-grupp parlamentari għaddew? Il-Prim Ministru tkellem ċar u nieħu gost. Il-pożizzjoni tal-Gvern għadhom sa tkellem ċar ħafna. Jimportat mur wara ħabel. Kont qed hemmhekk inti. Ma fl-opinjoni m'għandekx inti opinjoni? Ħafna opinjoni, dan kantik intervistu qas iġibu. Tista' taqsama magħna mela ħanġibih. Biex imbagħad ma ġibiex hu. Skont il-Ministru Ostingat għandu jkun Joseph Muscat li jirriżenja. Fil-fatt huwa magħluq għaliex Joseph Muscat passoltu għamel żball kardinali ppreżenta dil-mozzjoni li mixeħ li fattak personali fuq Richard Kakija Caruana. X'għandu jkun il-pass li Ministru ma' Jirriżenja Joseph Muscat.